Mill-erba li ġej il-kuntratturi għandhom sal-aħħar tas-sena biex jirreġistraw l-operat tagħhom f'reġistru tal-kuntratturi li se jinħoloq mill-Uffiċċju tar-Regolamenti tal-Bini. Ir-reġistru se jiġbor fih dan l-klassifikazzjoni tas-servizzi li jagħti l-kuntrattur, inklużi l-inġenji u l-makkinarju li għandu, il-ħaddiema u l-esperjenza tiegħu. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula nataw id-dettalji dwar dan ir-reġistru, il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg qal li dan se jkun l-ewwel reġistru tax-xorta tiegħu f'pajjiżna u qed isir bil-kollaborazzjoni tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi, l-MDA u l-Kamra tal-Periti bħala parti mir-riforma tal-qasam tal-bini u tal-kostruzzjoni. Dr. Borg spjega li dan ir-reġistru se jkun forma ta' direttorju u qal li l-Gvern se jkompli jaħdem fuqu biex sal-aħħar tas-sena kull min irid jaħdem f'din l-industrija irid ikun illiċenzjat. Ikun qiegħed jiġbor fih danu klassifikazzjoni ta' x'servizz jagħti tali kuntrattur, jekk huwiex kontrattur ta' twaqqih, jekk huwiex kontrattur ta' tqattih, jekk huwiex kontrattur li jibni, jekk huwiex kontrattur li joffri xi servizzi ieħor fin-natura tal-kostruzzjoni, id-dettalji tiegħu kemm għandu ħaddiema, kemm għandu inġenji illi jaħdmu, kemm għandu esperjenza u anke mbagħad kuntatt ta' professjonist, preferibilment perit, illi wieħed jista' jagħmel kuntatt miegħu sabiex ikompli jistaqsi fuq dak il-kuntrattur u l-ħidma li huwa jagħmel. Bekk qal li l-kuntratturi kollha issa ser ikollhom madwar 6 xhur sabiex japplikaw kemm online u kemm fl-uffiċċju tal-MDA sabiex jidħlu f'dan id-direttorju. Fit-tmiem il-proċess is-Segretarju Parlamentari Chris Saġus spjega kif dan ir-reġistru ser jinbidel fi klassifikazzjoni ta' kuntratturi mistħarġa u liċenzjati. Min-naħa tagħha l-President tal-Kamra tal-Periti Simon Vella Leniker spjegat kif issa l-periti kollha ser ikollhom aktar serħan il-moħħ dwar il-kuntrattur li qabdu jagħmel ix-xogħol. Dan allura kien pass importanti ħafna biex anke aħna bħala periti konna serħan il-moħħ li qed naħdmu ma' nies illi huma kapaċi li jaħdmu, però iktar u iktar għall pubbliku illi qiegħed iqabbad kemm lill-perit u l-kuntrattur biex ikun jaf li xi ħadd irrikonoxxa kemm lill-perit u l-kuntrattur li huma kapaċi għal dan ix-xogħol. Il-President tal-Assoċjazzjonijiet tal-Iżviluppaturi Maltin, Sandro Ketkuti, qal li l-industrija kellha bosta nuqqasijiet u jinsabu sodisfatti li l-Gvern aġixxa bil-fatti dwar dawn l-isfidi. Sostna li dan ir-reġistru se jkun qiegħed jipproteġi u jmexxi l-qudiem lil dawk li huma konformi mal-istandards. Aħna nappellaw lill-kuntratturi kollha se ngħinuhom kif għandhom jagħmlu dan biex il-qudiem ġifieri aktar tard wara li jkollna notifikazzjoni tal-kuntratturi kollha u mbagħad wieħed jibda jaħdem biex kulħadd ikollu l-liċenzja. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Chris Saġus qal li l-Gvern se jkompli jaħdem biex sal-aħħar tas-sena ikollna regolamenti ġodda li jilliċenzjaw lill-kuntratturi u saħaq li l-Gvern mhux se jaċċetta ta' ħidma li mhix regolarizzata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.